Beppe Fenekadami sar miljonarju kbir bis saxħa ta' deċizjoni u li għan lu suspetti ta' abbuż fi zmin amministrazzjonijiet nazjonalisti. fil jiem li ġejin għan jussi f'pożizzjoni f'pozizjoni li zvela dettali esklusivi ta' fatti li ġdu dan kollu. Skandlu kbir li fit-ċentru tijaw mux bis Beppefen Beppe Kadami izda em oħra l-okkupaw uħut mill-lola karigi fil-pajis. Buħut għadhom fid-dinja politika sal-lum il viċi kap tal-Partit Nazjonalista Beppe Fena Kadami għandu miljon euro fi flus kontanti u bonds. Iżda fil-verità ġidu u għastmat ferm iktar minnek. Fl-axarijem Beppe Fena kien sfidat iktar minn darba biex iqotal-tex audit.